Kont taf li l-anzjani li żjed li jħossuhom waħedhom fil-għaxijiet, fil-weekends u fil-vaganzi? Mhux waħdek tħossok waħdek, imma m'intix waħdek daqskemm taħseb. Aħna miegħek. Aging Matters. Kampanja imwassla lilkom minn riċerka ta' Caritas Malta. L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira ta' San Ġwan Maria Vianney, magħruf bħala l-Kurat Tars, li twieled fi Franza fl-1786, kien saċerdot magħruf għal ħajja tiegħu spiritwali, ħajja ta' penitenza wkoll, u għamel snin kappellan tal-Villaġġ ta' Ars fejn kellu din il-fama kbira li ġibet ħafna nies lejn Ġesu. Llum dell-okkażjoni partikolari aħna niftakru fil-kappellani għax dan Kurat Tars huwa l-patrun tal-kappellani. Niftakru l-kappellani speċjalment Maltin u Awċin u nitolbu għalihom fil-missjoni hekk importanti li għandhom fil-Knisja f'Malta. Nixtieqkom ukoll illum tingħaqdu miegħi meta illum propju nifakkar is-7 anniversarju minn meta ġiet ordinat Isqof. U nitlob il-mulej biex inkun dejjem rajs kont il-qalb tiegħu. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' seta u ħniena blatar fin tażilt li saċerdot San Ġwan Maria Vianney u żejjintu bħeġġa tal-aġeb fil-ħidma tiegħu bħala kappillan ta' parroċċa. Għamel li bl-eżempju tal-talb tiegħu nirbħu waħwa oħra bl-imħabba ta' Kristu u li magħhom niksbu il-glorja ta' dejjem. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li Alla jekk jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien ulied Iżrael ukoll bdew jibku u jgħidu: min se jitmana l-laħam? Niftakru l-ħut li konna nieklu fl-Eġittu b'xejn, il-ħjar, il-bettieħ, il-kurrat, il-basal u t-tewm. U issa bil-ġuħ għajnejna ma jarawx ħlif il-manna. U l-manna kienet tixbaħ iż-żerrija tal-kosbor u lewn ir-raża. Il-poplu kien jixteret jiġbora u jlaqtuha u mbagħad jitħnuha bil-mitħna jew jisħuha fil-meries. Kienu jsajruha fil-borma u jagħmluha f'tajjar u t-toma tagħha kienet bħal talaġina maħduma biż-żejt. U meta bil-lejl kienet taqa' nnida fuq il-kamp, kienet taqa' magħha il-manna wkoll. Mosè sema l-poplu jibki familja familja,
kulħadd fit-tinda tiegħu. Il-mulej xelb illa kbira u Mosè inkwieta. U Mosè staqsa lill-mulej: għala nkwetajt il-qaddej tiegħek, jaqgħu ma sibx grazzi quddiemek biex abbejtni bil-pis ta' dan il-poplu? Forsi jien ġib xċufi dan il-poplu kollu? Forsi wellibtu biex tajdli ġorru fiħdanek bħalma l-imradda ġor tarbija fiħdana, sakemm twaslu fl-art li inti ħlift li tatija lill-missirijiethom. Ninsen iġġib jien il-laħam biex natih lill-poplu kollu li qegħdin jibkuli u jgħiduli: għatini laħam x'nieklu. Ma niflaħx waħd il-pis ta' dan il-poplu kollu, tiqil wisq għalija. Jekk inti timxi hekk miegħi oqtolni, jekk sibt grazzja quddiemek ma narax id-deni tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lill-Alla. Għannu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna flimkien, għannu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna. Il-poplu tiegħi ma semax minni, Iżrael ma ridx jaf bija, għalhekk tlaqthom għall-lebbusija ta' qalbhom biex imxew skont il-femiet tagħhom flimkien, għannu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna. Jekk il-poplu tiegħi jisma' minni, jekk Iżrael jimxi fit-triqati, minnu fih inniżżel dewwa tagħhom, idi ndawwar fuq dawk li huma kontrihom flimkien, għannu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna. Dawk li joboduhom jersqu jitkaxkru qudiemhom, din tkun xortihom għal dejjem, u lilhom nitmagħhom b'qamħ mill-aħjar, inxebbaħhom blasel mill-blat flimkien, għannu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien meta sema l-aħbar tal-mewt ta' Ġwanni il-Battista, Ġesu telaq minn hemm bid-dajsa u mar waħdu f'post imwarrab. Imma n-nies semgħu fejn mar u telqu warajh bil-mixi mill-bliet. X'in niżel nart mid-dajsa rakottra kbira tan-nies u tħassarhom u fejqilhom il-morda tagħhom. X'in sar fil-għaxija d-disċipli tiegħu resqu lejhu qalulu: dan post imwarrab u l-ħin għamel sewwa, ibagħthom lin-nies ħajmorru fl-irħula jixtru x'jieklu. Imma Ġesu qalilhom: m'għandhomx għalfejn imorru, għatuhom intom x'jieklu. U huma qalulu: hawn m'għandniex li f'5 ħobżiet u 2 ħutiet. Ġibuhom li hawn, qalilhom. Imbagħad ordna lin-nies biex joqogħdu bil-qeda fuq il-ħaxix, bħal 5 ħobżiet u 2 ħutiet, refajnieh lejn is-sema, bierek, qasam il-ħobżiet u tom lid-dixxipli, u d-dixxipli nawluhom in-nies. U kulħadd kielu xeba' u ġabru l-bċejjeċ li kien fadal u mlew bihom 12 meta u talabhom jagħtu lin-nies x'jieklu. Hawnhekk din il-ġrajja hija ġrajja li baqgħet magħrufa ħafna, aħna nafuha bħala tkattir tal-ħobż, kif Ġesu tema il-fuq minn 5,000 ruħ b'5 ħobżiet u 2 ħutiet. Imma fil-ġrajja l-importanti mhux li nieqfu biss fuq il-miraklu bħala xi ħaġa ta' staġib, imma li naraw il-mod kif Ġesu jagħmel dan il-miraklu għax għandu ħafna x'jallimna. Ħaġa li nnotaw mal-ewwel huwa kif Ġesu
anki jekk fittex post fil-Kwiet, post imwarrab, kif ra n-nies li telqu bil-mixi biex imorru ħdeħ, l-Evanġelu jgħid rakotra kbira ta' nies u tħassarhom u fejqilhom il-morda tagħhom. Narawha anki f'mumenti oħra fl-Evanġelu meta jgħid tħassarhom għax kienu qishom naġ bla m'għandhom raj. Ġesu għalih dawn il-persuni kienu importanti. U għalhekk imbagħad x'insar fil-għaxija u d-dixxipli qalu lil Ġesu biex jibgħathom issa ħalli jmorru jsibu x'jieklu, Ġesu qalilhom m'għandhomx fejn jmorru, għatuhom intom x'jieklu. U kienet minħabba fekk li kien hemm din ir-reazzjoni tad-dixxipli li jgħidulu aħna m'għandniex ħlief 5 ħobżiet u 2 ħutiet. Ara kif Ġesu jagħmel il-miraklu. L-ewwel nett talab lid-dixxipli jagħtuh dak li għandhom. Qalilhom ġibuhom li hawn. Seta' kieku ried qalilhom isma' dawn x'inhuma għal daqshekk nies. Żommuhom, issa naħseb jien. Ma għalx hekk. Dak li kienu lesti joffru id-dixxipli, imbagħad refajneh li nissemma birikom, imbattom id-dixxipli biex iqasmuhom huma lin-nies. U d-dixxipli qasmuhom lin-nies. Ma qalux ħanżommu ħaniklu aħna l-ewwel. Imbagħad naraw x'jifdal u nagħtu lin-nies. Le, id-dixxipli għamlu kif qalilhom Ġesu, qasmuhom in-nies u ndunaw hemmhekk li bil-qawwa ta' Ġesu kellhom mhux biss biżżejjed għan-nies u għalihom, ma baqa' iżżejjed ukoll. Għax ġabru 12 offa bil-ċejjex li kien baqa'. Biex naraw kif Ġesu jagħmel dan il-miraklu permezz tad-dixxipli tiegħu, jiġifieri jinvolvihom f'dan anki biex huma jarfu li għax ma fitxewx lilhom infushom l-ewwel, imma fitxew li jaqdu lin-nies, imbagħad fil-fatt kien hemm biżżejjed ikel għalihom ukoll. Dawna naturalment meta qalulu lil Ġesu m'għandniex li f'5 ħobżiet u 2 ħutiet, speċi qalulu għandna bil-kemm għandna għalina, aħseb wara dan nies kollha. Imma Ġesu ried li joffruhomlu biex imbagħad huma stess jaqsmuhom in-nies. Kemm hi sabiħa li Ġesu ried jgħallimhom li huma għandhom ifittxu mhux l-ewwel l-interessi tagħhom, imma l-bżonnijiet tan-nies biex jaqdu lin-nies. Mbagħad ħaġa oħra li tolqotna ħafna din il-ġrajja huwa kif Ġesu jieħu l-ftit li kienu lesti joffrulu u minn dan il-ftit jagħmel xi ħaġa kbira għal ħafna b'abbundanza li jibqa' żejjed ukoll. U hawn ukoll talima importanti li rid jagħti d-dixxipli u jagħtiha lilna wkoll illi Ġesu jrid il-ftit tagħna. Jekk aħna nkunu lesti li noffrulu u li nħallu f'idejh imbagħad biex minnu jagħmel ħafna ġid. Dal-każ kien li kellhom il-ftit ikel. Imma fil-każ tagħna huwa l-isforz żgħir tagħna li kultant jidher insinifikanti quddiem il-bżonnijiet, irrid dak li nistgħu nagħmlu aħna, l-isforzi dgħajfa tagħna, il-ftit tagħna noffrulu biex minnu jagħmel xi ħaġa ta' ġid għal ħafna. Jiena ngħid għalija kienet din l-esperjenza wkoll f'dawn is-7 snin bħala isqof awżiljarju hawnhekk f'Malta, illi meta tara tant bżonnijiet ta' nies u tant affarijiet li jridu jsiru tgħid aħna nistgħu nagħmlu biss ftit.
il-koll. Imma jekk jiena nkun lest nofri l-mulej il-ftit, minnu jagħmel xi ħaġa ta' ġid għal ħafna. Kienet din l-esperjenza wkoll f'din il-quddiesa li aħna nwasslu wkoll tant nies li aħna nofrulu l-mulej il-ftit li nistgħu nagħmlu l-isforzi tagħna li huma dgħajfa ma ftit minnhom Alla joħloq xi ħaġa ta' ġid għal ħafna. U nitolbuh biex dan ikun ukoll il-messaġġ sabiħ li nieħdu għal ħajjitna. Li aħna bħad-disċipli ma nfittxux l-ewwel inna nfusna imma li nkunu ta' servizz għall-oħrajn u li l-mulej lesti biex nofrulu dak kollu possibbli li huwa l-ftit tagħna biex hu bil-qawwa tiegħu jagħmel xi ħaġa ta' ġid għal ħafna. Nresqu t-talbiet tagħna lil Alla llum fit-tifkira ta' San Ġwan Marija Vianney il-Kurat Tars. Aħna nħarsu lejn dan is-saċerdot qaddis patrun tal-kappellani nitolbu llum għall-Knisja kollha biex taraf fejn għandha jkollha l-eruq fil-ħajja spiritwali taqda ma' Alla. U fl-istess waqt nitolbu wkoll għall-kappellani mod speċjali llum biex jarfu jaqdu l-missjoni tagħhom fuq l-eżempju tal-Kurat Tars nitolbu. Ismana li tolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll ħalli narfu noffru l-mulej dak kollu nistgħu nagħmlu l-ftit tagħna quddiem tant ħtiġijiet biex minnu l-mulej jagħmel xi ħaġa ta' ġid għal ħafna nitolbu. Ismana li tolbuk mulej. Nitolbu għall-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana li tolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja għal dawk il-pajjiżi u tant nies li huma vittmi tal-konflitti tal-gwerer, tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjetà tal-bniedem u nitolbu l-mulej biex iberek l-isforzi li jsiru minn tant nies għal paċi u l-għaqda nitolbu. Ismana li tolbuk mulej. Nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn ġa hemm ħajja umana sat-tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana li tolbuk mulej. Fil-waqt ningrazzja l-mulej illum ta' dawn is-7 snin bħala isqof, nitolbu l-mulej biex ikompli jibirikni u jgħinni ħalli naqdi din il-missjoni b'ġenerożità, b'dedikazzjoni u b'fedeltà sħiħa nitolbu. Ismana li tolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed tagħmlulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej mill-idejk is-sakrifiċċju wa tifħir glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla li tista' kollox jilqa' l-offerta li qegħdin nagħmlu l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' San Ġwan Marija Vianney fiċ-ċokontana nitolbuk biex din l-offerta li xhieda tal-glorja u s-seta tiegħek tagħtina l-frott tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen.
Il-mulej ma'kom. u miegħek ukoll. Nerfu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nizzu ħajl il-mulej għallatana. Ek sewwew xieraq. Sewwew xieraq tas-sew mulej missir qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ l-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Ġwan Marija Vianney, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-talim li xandar u tilqa' t-talb li għamillek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha intellulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxteret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru b'new tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni, u rrodulek ħajra ġoġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wittaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Leon, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn hemm ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-meeting kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazzo, Malla Marija, ma' San Giusepp, mal-Apostli, mal-San Ġwan Marija Vianney u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien ma l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iw nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Sirna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naffru minnu ħati għalina. U la daħanniex fi tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna,
iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrit fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħen għalina. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħen għalina. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħid nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. It-qarbina mqazza li għamilna mulejt ħejjina lena ta' dejjem li sħaqlu San Ġwan Marija Vianney tal-li kien amministratur fidil tal-misteri tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin li l-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Il-medja soċjali hija mezz li biha kulħadd jista' jikkomunika u jżomm kuntatt. Imma kont taf li xi anzjani li jgħixu waħedhom iħossu li din qed toħdilhom il-ftit ħin li jkollhom mal-familja. Meta tkun qed qatta ħin ta' kwalità ma' ħaddieħor, evita li tuża l-mobile bla bżonn. Mhux waħdek tħossok waħdek,
Imma m'intix waħdek daqskemm taħseb. Aħna miegħek. Aging Matters. Kampanja imwassla lilkom minn riċerka ta' Caritas Malta. Fl-isem tal-Missir, tal-Eben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna smat-talb tagħna ħlesenna u jaqaf magħna, glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jismat-talb tagħna dak li twilet minnek rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, eħlista min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija u qal li kellha tkun omm Alla. Missirna li inti fis-smawiti ta' desismet tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jekk fl-art. Ħobżi ta' kuljum matina llum, aħfirna d-dobietna bħalma nafru l-minuħa għalina, u la daħanix fit-tiġrib iżaħlisna mid-denja, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jismat talb tagħna dak li twilet minnek rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna dnubitna, ħarista min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misterju minn tal-ferħ, meta Sittna Marija marret iżur il-qariba tagħha Santa Eliżabetta. Missirna li inti fis-smawiti ta' desismet tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jekk fl-art. Ħobżi ta' kuljum matina llum, aħfirna d-dobietna bħalma nafru l-minuħa għalina, u la daħanix fit-tiġrib iżaħlisna mid-denja, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen.
Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jisma tal-tana dak li twilet minnek li tikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrin ladnu bitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missirna li inti fis-semawiti ta' desismej tiġi saltnatek ikkulli tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobża ta' kuljum għatina l-lum, għafirna d-dubitna bħalma nafru l-minuħa tijalina u l-addaħalni fit-tġrib iżdeħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jisma tal-tana dak li twilet minnek li tikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrin ladnu bitna, ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru minn tal-ferħ, meta Sitta Marija u San Ġusepp preżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-semawiti ta' desismej tiġi saltnatek ikkulli tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobża ta' kuljum għatina l-lum, aħfirna d-dubitna bħalma nafru l-minuħa tijalina, u l-daħanix fit-tġrib iżdeħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen.
Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti jomna, għalik jisma tal-tana, dak li twilet minnek ret ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna, ħelista min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-aħħar misteru minn tal-ferħ, meta Sitta Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 jiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawi titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema da fl-ard. Ħobża ta' kuljum matina llum, maħfirna d-dobitna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina. U la daħanix fit-tiġrib iżdelisna mid-dinja. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti jomna, għalik jisma tal-tana, dak li twilet minnek ret ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna, ħelista min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajjaħ l-ewwa u tamatana. Slim għalik li l-ek inajtu, għalix aħna t-torufnati u li teva. Li l-ek nitnidu, aħna li nibku nolfu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tana, dawwallejna dawk lajnejn tieku tal-ħnina.
Urina wara dan it-turufnament lil ġesu frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smawi titqaddis ismek tiġi saltnatek ikkulli tritint kif is-sama jgda fl-ard. ħobżna ta' kull-jum għatina l-lum, maħfirna d-nubietna bħalma nafru l-minuħa tijalina, la daħani fit-tġrib iżdaħlisna mid-denja ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għal-ħutna tal-Purgatorju, għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jisruma fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebbata xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anċli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rosarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex kun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla li tista' kollox, nitolbuk li aħna ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti li inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa il-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u lill-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik, ħarris tal-feddej, warus tal-Verġni Marija,
lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għatina l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. San Juan Maria Vianney, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbira Talla Marija Santisma, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlugħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.